Ftaħna dan il-festival permezz ta' Zeffina Dancing Angels permezz tal-kanzunetta Broken Hills. U jiena Josephina Bear-Grek flimkien ma' Carlo Felek natukom merħba u nilqawkom għal din it-tielet edizzjoni tal-festival tal-kant Il-ħna tad-deb, organizzat minn Stardust Promotions. Qabel ma nagħtu xi tarif fuq il-festival, nixtiequ nawguraw il-kantanti kollha, il-parents u daw kollha li b'xi mod ikunu involuti fis-songs tat-tfal. Nawgurawlkom jalla kollox imur sew xek. Deċitament hemmhekk diġà beda jinħassu. Tajjeb li nibdew b'applawż kbir għall kantanti Zeffina u parteċipanti kollha. Tajjeb li nibdew ukoll billi insemmu il-membri tal-ġurija hawnhekk u nibdew b'dawn il-membri tal-ġurija li huma Sharon Fenech li hija kantanta Irlandiża, Maltes Grek, kantanta li ħadet sehem f'diversi kunċerti mużikali bħal Kanta Napoli u Journey Show. U mbagħad ukoll għandna lil Charlene Portelli, kantanta għallima tal-mużika. Imbagħad għandna żewġ membri tal-ġurija oħra li huma Jaroslav Mikluko, mużiċista mill-Ukrajina, kif ukoll Shirley Hillier li hija mużiċista Ingliża. L-ismiet itqal ħallejthom f'idejk, Joseph. U nispera li għadkom sewwa jien. Ma nafx imma instemgħu tajbin. Mela, barra l-ġurija se jkun hemm ukoll is-Sur Joseph Pulicino bħala Chief Judge. Tajjeb ukoll li ngħidu li il-membri tal-ġurija se jkunu qed jivvutaw hekk. 30 punt fuq il-vuċi jew interpretazzjoni u 10 punti fuq il-preżenza fuq il-palk tal-kantant jew kantanta.